Is-sena l-oħra madwar 500 persuna kienu se jqattaw il-miliet waħedhom. Imma għażlu li jċemplu biex jqattaw il-miliet mal-familja tal-Karitas fil-kurja tal-Arċisqof. L-ikla tal-miliet se terġa' ssir. ċemplinna. Jiena Nicole Patch, servejt għal ħafna snin fil-parroċċi bħala viċi u bħala kappellan u llum qiegħed hawnhekk biex nitolbu flimkien din il-quddiesa. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Illum kif forsi tindunaw maħniex bil-kulur vjola minkejja li qegħdin fi żmien tal-Avvent. Minħabba li qegħdin niċċelebraw il-festa jew it-tifkira ta' San Ambroġ, isqof u duttur tal-Knisja. Rib is-sena 340 u minn prefett għamluh imbagħad isqof ta' Milan. Kien il-bniedem illi għamel xogħlijiet teoloġiċi u anke l-innijiet tiegħu għadna nużawhom sal-ġurnata tal-lum. Wieħed mill-persuni illi kien taħt il-gwida ma nistax ngħidilha spiritwali għal-bidu, kien propju Sant Agustin, illi kienu illi jenu fil-mixja tal-konverżjoni tiegħu. Ejjew għalhekk narfu l-ħtijiet tagħna nindmu minnhom ħalli nippreparaw ruħna aħjar għal dawn il-misterji qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u l-komħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u bil-ħallejt u mrijieti. ħtijatijaj, bl-akbar ħtijatijaj. Għalhekk nitlob li Mazza Marja Dejjem Verġni, l-anġlu għaddesin kollha u l-komħuti biex tolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Netolbu. O Alla, Int għamilt lil San Ambroġ mallem tal-fidi kattolika u eżempju ta' qawwa apostolika. Ibgħat fil-Knisja tiegħek bnedmin skont qalbek biex imexxuha bil-qawwa u bil-għerf bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżajja. Dakinhar jitkanta dak l-innu fl-art ta' Ġuda. Għandna belt qawwija, bnielna swar u ħitana l-ħelsien tagħna.
Iftħu l-bibien biex jidħol il-poplu ġust li jżomm is-sewwa. Il-fema tiegħu sħiħa fik, inti jissaħħaħlu s-sliem għax fik it-tama. Ittamaw fil-mulej għal dejjem, għax il-mulej u l-blata ta' dejjem. Lil min kien flo li niżlu, il-belt mkabbra niżżilha, waqqaħħa l-isfel fit-trab xeħita, taħt is-saqajn titrifes, saqajn il-fqir, ir-rifs tal-imsejknin. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Flimkien, imbirek minn ġej fisem il-mulej. Faħru il-mulej għaliex hu tajjeb, għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Aħjar tistken fil-mulej milli tittama fil-bnedmin. Aħjar tistken fil-mulej milli tittama fil-gbarat. Flimkien, imbirek minn ġej fisem il-mulej. Iftħuli l-bibien tal-ġustizzja, ħanidħol minnhom u rrotħar lill-mulej. Dan hu bib il-mulej, il-ġusti jidħlu minnu. Niżik ħajr tal-lu Eġiptni u kont għalija s-salvazzjoni tiegħi. Flimkien, imbirek minn ġej fisem il-mulej. Ejja nitolbuk mulej, salvana. Ejja nitolbuk mulej, atina r-risq. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Inberkukom minn dar il-mulej, Jahwe u Alla u id-dawl tagħna. Flimkien, imbirek minn ġej fisem il-mulej. Fittxu l-mulej sakemm tistgħu issibuh, sejħulu sakemm hu fil-qrib. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu, mhux kull min jgħid li mulej jidħol fis-saltna tas-smawiet. Iżda min jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fis-smawiet. Għalhekk kull min jisma' dan kliemi u jagħmel li qiegħed ngħid, isir jixbaħ lil bniedem għaqli li bena daru fuq il-blat. Niżlet ix-xita, ġew il-widien, qamu l-irwiefen u ħabtu fuq dik id-dar. Iżda ma ġarfitx għax kellha s-sisin tagħha fuq il-blat. Imma kull min jisma' dan kliemi u ma jagħmilx li qed ngħid jien, isir jixbaħ lil bniedem iblaħ li bena daru fuq ir-ramel. Niżlet ix-xita, ġew il-widien, qamu l-irwiefen u ħabtu fuq dik id-dar u ġarfet u kbira kienet il-qerda tagħha. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-messaġġ tal-Evanġelju tal-lum huwa li mill-kliem ngħaddu għal fatti. Mhux biżżejjed illi aħna ngħidu ħafna affarijiet, imma li dak li aħna ngħidu inwettquh. U l-kelma ta' Alla rridu naqrawha dan is-sens. Mhux naqrawha sempliċement bħala mod ta' informazzjoni jew inkella għax nieħdu pjaċir naqrawha, imma naqrawha bi skop illi wara li nkunu qrajnija, nkunu nistgħu nwettquha fil-prattika mill-aħjar li nistgħu. S'intendi m'aħniex se nkunu waħedna. Kważi ma nafx inkun x'qed niżbalja li ngħid illi Alla l-imbierek ma jistax ma jgħinniex meta aħna nkunu qegħdin nagħmlu r-rieda tiegħu. U allura aħna għandna nfittxu
illi naraw x'inhi r-rida tiegħu fil-kelma tiegħu permezz tal-kelma li jwasslilna. Imma mbagħad illi naġixxu, nirreaġixxu għal din il-kelma billi nipprattikawha fil-ħajja tagħna ta' kuljum. X'iswa illi Ġesu fl-Evanġelju jgħidilna biex aħna nieħdu ħsieb il-fqar jekk aħna ma nagħmlux xi ħaġa pożittiva biex ngħinu lil min hu fqir u lil min hu fil-bżonn. Mela l-kelma mill-kelma rridu ngħaddu għall-azzjoni. Aħna nagħtu ġieħ illum lil San Ambroċ għall-imħabba li hu wera lejn kulħadd u kien veru raj tal-merħla li l-mulej jafdalu fidejh, nitolbu lil Alla jibgħatilna nies bħal San Ambroċ, rajja bħalu biex imexxuna bil-qawwa u l-erf fit-triq li twassalna fis-sema pajjiżna. Mulej, int waqaft ma' San Ambroċ fil-ħidma tiegħu biex iħares minn kull theddid islim tal-Knisja tiegħek. Ħares il-Knisja tiegħek fi żminijietna u eħlisha minn kull tiġrib. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej, inti rid li San Ambroċ ikun mgħallem kbir waqli fit-tifsir tal-Kotba Mqazza. Għamel li l-poplu tiegħek isib fihom erf qaddejs u safi li jgħinu fil-mixi tiegħu lejn is-sema. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej, inti tajt awwalimak bħala lil San Ambroċ biex jieqaf lis-setat tal-ħażen. Keċċ il-bot mill-meraħla tiegħek hawn f'pajjiżna lil pub tal-ħażen li qed jedduha. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej, int lil San Ambroċ tajtu l-premju ta' dejjem għax dik fuq l-art. Għat il-mistrieħ ta' dejjem lil ħutna il-mejtin kollha. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej, int nebbaħt lil San Ambroċ biex jinxseċ bid-dawl tal-fidi in-nijiet tas-sema. Kun magħna biex qatt ma nieqfu nagħtuk qima bin-nijiet ta' tifħir u ratt il-ħajr. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk ukoll għall-morda u l-anzjani kollha u għal dak kollha li jieħdu ħsiebhom u jduru bihom. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla li tista' kollox, bl-interċessjoni ta' San Ambroċ eħles il-Knisja tiegħek minn kull tiġrib u wettaqa bit-tagħlim u bl-eżempju tal-qawwa apostolika tiegħu bi Kristu Sidna.
itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Atina l-grazzja mulej li aħna nofrulek is-sagrifiċċju qaddis l-Ispirtu Santu jimliena b'dak id-dawl tal-fidi li dejjem dawwa lil San Ambroċ biex ixandar il-glorja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfaw lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nizzuħħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Ambroċ, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li għamillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għola tas-smewwiet, imbierek min ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Probabbli ħuti eżis dan se jkun l-isbaħ mument li se jkollna matul din il-ġurnata. Allura nassistu għalih b'sentiment ta' ringrazzjament u b'sentiment ta' fidi. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se ngħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tali disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi, reġarat il-ħajr tali disċipli tiegħu qal ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej l-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzom Malla Marija, ma' San Giuseppe, ma' San Ambroċ u mal-qaddisin kollha,
li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li testa kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu stess u li permezz tagħha lil Alla nsejħulu Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil ħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatijas li mulaqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Atina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
نيتولبو مولاي بالصحة تقربينا اللي عملنا عطينا لنمشوا فوق التعليم تا سان أمبروج باش نحفوا بالقوة في طريق تيك ونتخيوا علينا تالميدة تالسما بكريستو سيدنا Amen. المولاي معكم ومياك ukoll. يبارككم الله ليستا كلش المسير لبن والسبيرتو سانتو Amen. ينباركوا للمولاي Inroddu ħar lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Minn żmien il-Covid ngħidlek fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min jsajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minnha kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira ta' 4 jew 5 minn nies volontira mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontira li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassilhom jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euri, jivarja skont jekk hux platt ta' ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira dan il-prezz inniżluh għal kważi €1 għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju €30 qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw illi ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun mingħajr bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana isma t-talb tana eħlesejna u jaqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, uri l-inti omna, għalik isma t-talb tana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smawiet titħaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mli għal-mulej miegħek,
Imbirka inti fost in-nisa, mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima uri l-inti omna, għalhekk isma' t-talb tagħna, dak li twilet għalina li tkun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħek, frinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smawiet titħaddes ismek, tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib. Izdeħlisna mid-deni. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek.
imbirk ant fost in-nisa, imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk ant fost in-nisa, imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk ant fost in-nisa, imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima u l-inti omna lek isma tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna tal-Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk ant fost in-nisa, imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk ant fost in-nisa, imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk ant fost in-nisa, imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk ant fost in-nisa, imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk ant fost in-nisa, imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk ant fost in-nisa, imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk ant fost in-nisa, imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk ant fost in-nisa, imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk ant fost in-nisa, imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk ant fost in-nisa, imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima u l-inti omna lek isma tal-btana, dak li twilet għalina rrid tkun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek,
imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima u l-inti omna lek isma tal-btana, dak li twilet għalina li tkun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħek aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-Għid. Missierna li intu fis-smawiet titħaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, palma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek,
imbirka int wasta nisa, imbirk il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmek, imbirka int wasta nisa, imbirk il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmek, imbirka int wasta nisa, imbirk il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil-Missier, l-Eben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima u l-inti omna lek ismat tal-btana, dak li twilet għalina rrid tkun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Regina, slima lik Sultana, tal-ħniena, ħajja ħlewwa ta' matana, slima lik li l-ekinajtu, għaliex aħna t-turufnati u li teva, li lek nitnedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, u rina wara dan it-tirufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smawieti tħaddes ismek, tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmek, imbirka int wasta nisa, imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil-Missier, l-Eben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purkatorju, għatihom omulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma' fislim. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tal-rabta ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitinbin. Itlob għalina.
faraġġ tal-immigranti, Itlob għalina. faraġġ tal-imniktin, Itlob għalina. Sara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina Itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddeja tiegħek mulej Alla nitolbuk, saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. Glorjuża Marija Dejjem Verġni, sejn mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil. Lu idħol għalina fit-taqbida. Sis tad-demonju. Irraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qieħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerraw fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawem bħala raġel adult. Qadder Giuseppi, kum missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Addeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tana, Itolbu l-Alla għalina. San Ambroċ, Itlob għalina. nejtolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallet idna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem għaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Om, imbirek San Giusepp Arus Kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.